Il-Gvern Laburista għadu mingħajr soluzzjoni għal familji Maltin u Għawċin fir-rigward tas-serq li qed isir fil-kontijiet ta' dawn l-ilma. Dan ikkonfermatu l-Ministru nkarigata minn dan is-settur Mirjam Dalli li waqt dibattitu fuq ix-Xandir Nazzjonali qalet li għadha qed tara hemmx bżonn li s-sistema tal-ħlas tal-kontijiet tad-dawl titranġa. U fil-waqt li rapport tal-Awditur Ġenerali li se jkun ippubblikat dal-waqt juri li l-familji Maltin u Għawċin insterqu madwar 50 miljun euro mill-Gvern Laburista, il-Ministru minflok ammettiet jew offriet soluzzjoni infexxet f'attakk fuq il-Partit Nazzjonalista u saħansitra qalet li qed jipperikola l-impjiegi meta jitkellem dwar din is-sitwazzjoni. Il-mod kif qed jiġu kkalkulati l-kontijiet ta' dawl l-ilma tifisser li fil-piks tal-użu tal-elettriku il-poplu Malti u Għawċi qed jispiċċa jħallas iktar milli kien iħallas bis-sistema preċedenti li kienet titħaddem taħt Gvern Nazzjonalista. Dan fil-waqt li l-poplu mhux jieħu l-benefiċċji marbuta mal-eco reduction li kien inċentiva l-Partit Nazzjonalista. Il-poplu s'issa nsteraq 50 miljun euro fuq medda ta' 8 snin li fihom ilu jigverna l-Partit Laburista minħabba li dik li Joseph Muscat sejħilha anomalija fl-2018 baqgħet ma tranġaġġ. Jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn aktar kmieni din il-ġimgħa spiċċa ammetta li hemm xi ħaġa ħażina u stqar li min-naħa tiegħu jaqbel li tinstab soluzzjoni. Konxju li l-kontijiet tal-arms se tinħadmu ħażin? Għandna soluzzjoni wkoll ta'. Tista' tgħidili? Iżda b'kuntrast, il-Ministru tal-Enerġija għamlet dibattitu sħiħ taħrab milli tammetti li l-poplu Malti u Għawċi qed jinsteraq. Dan jikkuntrasta wkoll mal-mijiet ta' persuni li resqu għand il-Partit Nazzjonalista bil-kontijiet tagħhom. Għal-paturi konta 1000 euro, 1123. Daqqa għoli, daqqa barġ, daqqa u dem xi ħaġa. Biex nippruvaw nirranġaw li saraqna. Għandi wieħed biss ta' 777. Allura fejn qabel kien jiġini 64, 70, naqra fuq 70, ir-rekorrejt għalaw. Mill-kontijiet li ġaħallas, għandi nħuġ 380 ġallura. Naħseb li serq jenda. Saraqni bil-kont tad-dawl l-ilma. Qed jiġu ħafna għoljien. Għax il-kontijiet mhumiex qegħdin ġustiju. Il-kont dejjem għolli qed ikun. Biex nbilli jgħidu l-kontijiet jaħsu, għax mhux vera. Fil-waqt li l-Gvern Laburista għandu mingħajr soluzzjoni u fil-waqt li Mirjam Dalli saħqet li għadha se tara hemmx problema fil-kontijiet, il-Partit Nazzjonalista diġà sab soluzzjoni konkreta u saħansitra għandu proposti li mhux biss irront il-flus misruqa allura iżda wkoll iwaqqaf din l-anomalija għal kollox. Aħna weda tagħna ċara. Gvern Nazzjonalista jekk il-poplu jtina mandat, l-ewwel ħaġa li nagħmlu nirranġaw din l-inġustizzja, it-tieni irridu nħallsu lura madwar 50 miljun illi mill-2013 sal-lum insterqu lin-nies. Sewwa dawn huma 50 miljun euro illi mhumiex tal-arms, mhumiex tal-Malta, mhumiex tal-Electrogas huma tan-nies. Dik il-weda ċara. This is what is next għall-Partit Nazzjonalista. Kien Kutajjar, Net News.